Madwar 12,000 edukatur fl-iskel tal-Gvern u tal-Knisja se jaraw żieda sostanzjali fil-paga tagħhom bħala parti mill-ftehim settorjali bejn il-Gvern u l-Union għall-għalliema l-MUT. Il-ftehim se jfisser żidiet sostanzjali għal gradi kollha li jieħdu wkoll l-arretrati kollha minn Jannar 2023. Il-ftehim huwa għal 5 snin. Mal-istiġilar tal-ftehim kull edukatur se jirċievi 1,000 euro ta' darba. Għall-ewwel darba wkoll il-Learning Support Educators, LSEs u Kindergarten Educators, KGEs, se jibbenefikaw minn allowance ta' 2,000 euro kull sena wara 20 sena ta' servizz. L-istess se jiġi l-kapit ta' skola, Education Officers, Head of Departments u Assistant Heads li wkoll se jibdew jibbenefikaw minn 2,000 euro kull sena wara 20 sena ta' servizz. Il-President tal-MUT Marco Bonnici qal li l-Union ħadmet biex is-7 gradi jkunu stmati kemm fil-kundizzjoni tax-xogħol u kemm fl-aspett finanzjarju li fi kliem huwa mtejjeb ħafna fosthom benefiċċji ġodda mifruxa fil-gradi kollha u aċċelerazzjoni minn skala għall-oħra. Pereżempju għallim bħalissa meta jidħol irid idum 16-il sena sakemm jilħaq il-massimu tal-iskali tiegħu. B'dan il-ftehim issa jista' faċilment sentej u 5 snin wara jilħaq il-massimu ġifier 7 snin issa għall-massimu tal-iskali tiegħu. Ġifier dak ovvjament huwa inċentiv qawwi li jiżżgħażagħ jew dawk il-persuni li jixtiequ jersqu il-professjoni tagħna. U bl-istess mod għandna gradi kollha diversi fejn aħna żidnilhom ukoll aċċerazzjoni sakemm jaslu fit-tarf tal-iskali tagħhom. Waqt li firmar tal-ftehim fil-preżenza tal-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima, l-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Gvern qed iwettaq wiegħda oħra u qed ikompli jinvesti fl-akbar riżorsa ta' pajjiżna, ir-riżorsa umana. Qal li din hija okkażjoni fejn il-Gvern qed juri kif il-ġid ekonomiku qed jitqassam man-nies. Il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar l-importanza tas-saħħa tal-pajjiż biex ikun kapaċi jinvesti fl-oqsma kruċjali bħall-edukazzjoni. Professjoni jew aħjar vokazzjoni ta' numru ta' persuni li llum tal-ftehim kollettiv jolqot kważi 12,000 persuna illi qed jiffurmaw il-futur tal-ġenerazzjonijiet futuri tagħna, tat-tfal tagħna, li fihom qed jiżiraw iż-żerriegħa tal-valuri tal-ħajja illi qed iwettqu l-professjoni tagħhom illi f'kuntest ukoll ta' realtajiet u sfidi ġodda. U kien għalhekk ukoll illi fil-waqt li vera kienu negozjar kollettiv, proċess ta' negozjar kollettiv illi ħa diversi xhur, imma l-prodott finali tiegħu kien l-aqwa ftehim kollettiv il qatt tingħata f'pajjiżna għal din il-kategorija tant importanti ta' ħaddiema f'pajjiżna, jiġifieri l-edukaturi. Esprima sodisfazzjoni l-proċess ta' dialogu mmexa b'rispett lejn il-prinċipju tal-konfidenzjalità għal li dan il-ftehim huwa parti minn kullana ta' ftehimiet oħrajn li taw żidiet sostanzjali lil ħaddiema fosthom fil-qasam tas-saħħa, fil-qasam soċjali u fil-korpi dixxiplinati. Dr. Abela tem jgħid li dan il-ftehim mal-investimenti fiktar għodda fl-iskejjel fit-talim ta' għada flimkien mal-istrateġija l-ġdida s-settur tal-edukazzjoni se jixprunaw talim li jissarraf fl-aqwa opportunitajiet u karriri għaż-żgħażagħ Maltin u Għawċin.